Il-kawża Alfred u Joseph Spiteri kontra l-Ministru Ostingat kienet qed titlob għal ħlas u l-likwidazzjoni tad-danni tal-ħsara li l-kumpanija Garden of Eden soffrit bl-Aġir ta' Transport Malta. Il-qorti preseduta mill-imħallef Tonio Mallija sabet li l-argumenti mresqa mill-Ministru responsabbli mit-trasport biex il-Garden of Eden ma titħallix topera l-Open Top Buses f'pajjiżna kienu kollha skużi banali. Qalet li r-raġunijiet li nġabu ma kinux ġustifikati u żiedet li l-istat ta' paniku li daħal fil-gvern kien kollu tort tiegħu għaliex matul is-snin ma ħax il-passi neċessarji. Qalet ukoll li l-kumpanija ma kellix dbati għaliex bidħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea il-gvern beża mis-suq ħieles fit-trasport. Il-politika ta' suq magħluq mhijiex ġustifikata f'pajjiż liberu u demokratiku bħal Malta għall-imħallef Tonio Mallija, għalhekk il-qorti kkundannat lill-Ministru Ostingat ħallas il-kumpens ta' 50,000 euro għall-iskużi li nħolqu ta' xejn biex il-kumpanija Garden of Eden ma toperax 8 Open Top Buses f'suq ħieles. Il-każ imur lura s-sena 1993 meta dakinhar il-Garden of Eden twaffqu milli operaw 3 Open Top Double Deckers. Il-liċenzji iżda ngħataw biss fl-2008 u xahar wara l-kumpanija investit f'aktar xarabanks iżda ma setax toperhom għaliex il-gvern issospenda l-leġiżlazzjoni. Għall-kumpanija deru l-avukati Tony Abela u Mark Simjana.